Adrian Agius, wieħed mill-4 irġiel akkużati b'kompliċità fil-qtil tal-avukat Karmel Kirkop, għamel talba għal-libertà provizorja li mistennija tiġi deċiża fil-jiem li ġejjin. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat bil-qawwa kollha biex Agius jingħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi fatturi, fosthom li għandu rabtiet barra minn Malta u s-severità tal-każ. Id-difiża min-naħa tagħha argumentat li d-dritt tal-libertà huwa sagrosant, li Agius għadu preżunt innoċenti u l-fatt li hemm persuni oħra akkużati biqtil li nataw il-libertà provisorja u anke l-fatt waħdu li huwa negozjant u li jista' jaħrab minn Malta mhux każ b'saħħtu għax dan irid jiġi ippruvat. L-argumenti saru lejn l-aħħar tal-kumpilazzjoni quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo fil-konfront ta' Adrian Agius u 3 irġiel oħra li jinsabu mixlija brabta mal-qtil tal-avukat Karmel Kirkop fl-2015 u tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fl-2017. L-akkużati huma l-aħwa Adrian Agius ta' 42 sena, ħuħ Robert Agius ta' 37 sena, magħrufin bħala tal-Maksar, seħibhom Jamie Vella ta' 37 sena kif ukoll George De Giorgio ta' 58 sena magħruf bħala iċ-Ċiniż. De Giorgio qed jiffaċċja proċeduri separati fuq il-qtil tal-ġurnalista flimkien ma' ħuħ Alfred De Giorgio magħruf bħala il-Fulu. Il-Maġistrat Farrugia Frendo mistennija tagħti digriet dwar it-talba in kamera fil-jiem li ġejjin. Sadantant waqt il-kumpilazzjoni instemet ix-xhieda ta' diversi infermieri u professjonisti mediċi oħrajn li kienu xogħol u ssejħu biex jassistu dakinhar li nqatel l-avukat Kirkop. L-avukati Alfred Abela u René Darmanin qed jidhru għall-aħwa Agius u Vella. L-avukat William Kuxkiri qed jidher għal De Giorgio. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Superintendent Keith Arnaud flimkien mal-Ispetturi Sean Pony u Wayne Camilleri u l-avukat George Camilleri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Jason Azzopardi u Zerisco Modini Kakija qed jidhru parte ċivile għall-familja Caruana Galizia filwaqt li l-avukat Vince Gallia qed jidher għall-familja Kirkop. Il-kumpilazzjoni aġġornat għas-6 ta' Lulju.